Iċ-ċentru għall-iskart Goff f'Ħalfar se jwessa l-orizzonti tiegħu u se jibda jilqa' materjal li jista' jerġa' jintuża. Dan hekk kif fetaħ l-ewwel reuse center minn erba' tal-Waste Serve bilan li oġġetti li jinsabu f'kundizzjoni tajba jerġgħu jinbijaw għal prezz irħas. Il-kap eżekuttiv tal-Waste Serve Richard Bilokka nfasizza dwar l-importanza li tonqos il-ġenerazzjoni tal-iskart. Materjal li jkun tajjeb flok ħajkun qed jintrema qed jerġa' jingħata lin-nies. Ġifieri dan kemm qed inaqqas il-ġenerazzjoni tal-iskart u anke l-ġenerazzjoni ta' prodotti ġodda. Ġifieri aħna inħeġġu n-nies li jkomplu inaqsu il-ġenerazzjoni tal-iskart, iżuru dawn iċ-ċentri biex jieħdu affarijiet li huma tajbin minn hawnhekk u anke minn għandu affarijiet tajbin li jkunu ħajntremew jistgħu jiġu hawnhekk fi drop-off points u jkunu jistgħu ħalluhom hawnhekk. F'dawn iċ-ċentri wieħed jista' jħalli diversi oġġetti fosthom ċeramika, ġugarelli, kodba, biċċiet tal-amara u anke strumenti mużikali. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli sostniet li riżorsi eżistenti li għadhom tajbin m'għandhomx jintremew. U għall-ewwel reuse center bħalu ser ikollna 3 oħra biex inħeġġu ħafna u ħafna iktar nies li jiena konvinta li għandhom affarijiet id-dar tagħhom li għadhom f'kundizzjoni tajba u li bil-politika ta' ekonomija ċirkolari li bħala gvern qegħdin inħadmu rridu naċċertaw ruħna li pilastru minnhom dak li affarijiet li għadhom tajbin jerġgħu jintużaw tkun imħarsa. Dan il-proġett qed jiġi parzjalment iffinanzjat minn fondi Ewropej kif spjega s-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet. Fondi Ewropej qegħdin hemmhekk propju biex nużaw anke biex inbidlu l-mentalitajiet tagħna. Hawnhekk f'dan iċ-ċentru qegħdin naraw propju kif nistgħu nużaw fondi Ewropej 170,000 fuq dan biss fl-ewwel ċentru ta' riużu ta' oġġetti li aħna narmu li aħna nħossu li m'għandniex nużaw iktar. Sawwissu mistennija jinfetħu 3 ċentri oħra f'Ħalluqa, fl-Imrieħel u f'Għawdex.